Minkejja l-kritika ħarxa minn numru ta' qdiet ambjentali, korpi kostitwiti, kunsilli lokali, kif ukoll l-Oppożizzjoni Nazzjonalista, il-Prim Ministru Joseph Muscat ba' joħroġ għonqu għall-grupp Korintja u jiddefendi d-deal li sar biex art lussuża f'San Ġiljan tingħata b'farka tal-prezz. Dawn huma tip ta' investimenti li verament irridu nimxu l-qudiem. Dan qawlu fid-diskors politiku tal-ħadd f'Ħażebbuġ fejn tkellem dwar l-iżvilupp kontroversjali qrib il-bajja ta' San Ġorġ b'Muscat juri biċ-ċar li qed jiddefendi dan id-dil akkosta kollox u bi kliemu spiċċa tarka għas-sidien tal-lukanda. Nhar 23 ta' Jannar fuq TVM, iċ-ċermen tal-grupp Korintja Alfred Pisani qal li l-art hija tagħhom. Din wieħed irid jikkonsidra l-fatt illi l-art hija tagħna. U l-punta ta' dipartenza hija minn hemm. Meta fir-realtà l-art in kwistjoni hija art pubblika tal-Maltin. Intant, il-ħamis fil-primawla tal-Qorti Ċivili iddaħħal protest ġudizzjarju minn resident ta' Swieqi Evan Mifsud li jinnota kif il-proġett kif propost jwassal l-impatt drastiku fiż-żona imma fuq kollox ksur ta' diversi kodiċi ċivili u annota kif il-grupp Korintjan ta' drittijiet bla limitu li jekk jixtieq jista' jwettaq reklamazzjoni tal-art u jibni fuqha għal skop purament kummerċjali. Jgħid li skont il-liġi ta' Malta xett il-baħar u l-qiegħ tal-baħar jitqisu bħala demanju pubbliku u l-iżvilupp fuq art fid-demanju pubbliku jista' jsir biss bil-kundizzjoni li l-iżvilupp jintuża b'mod konsistenti man-natura tal-inħawi.